L-inkjesta brabta ma' traċedja li seħħet f'Mejju li għadda u li fiha 5 turisti Franċiżi ebu minn fuq jott f'Għawdex għadha mhijiex konkluża. Kelliema l-Ministeru tat Trasport u Infrastruttura qal il-One News li l-konklużjonijiet tal-inkjesta li ġiet ordnata mill-Ministru Joe Mizzi ftit jiem biss wara li seħħet din it-traċedja se jkunu ppubblikati la darba din tkun konkluża. Il-5 Franċiżi Philippe Grimaud ta' 40 sena u l-mara tiegħu Mary Gal Kabul Grimaud ta' 38 sena, Sandrine Godet ta' 35 sena, Elias Ċumuni ta' 48 sena u ibnu Eli ta' 14 sena kienu fuq jott lussus blisem El Pirata għal btala ta' 12 jum fil-Mediterran. Il-katavri ta' 3 mill-5 Franċiżi instabu iżda sallum għadhom ma nstabux il-katavri ta' żewġ persuni l-oħra. One News huwa informat li l-kaptan Mario Grech li qed immexxi l-inkjesta ġabar il-provi kollha f'dan il-każ u bħalissa tifassal rapport li se jiġi ippreżentat lill-Ministru Mizzi. L-istess kelliema l-Ministeru ikkonferma wkoll li l-investigazzjoni separata li qiegħda ssir minn Transport Malta permezz tal-Marine Safety Investigation Unit waslet fl-istadju finali tagħha. Wara li nġabret l-evidenza kollha u ġew intervistati l-persuni kollha li setgħu jassistuh sabiex jiġu stabiliti il-fatti bl-aktar mod korrett possibbli, l-investigazzjoni se twassal għal tħejja ta' abbozz ta' rapport investigattiv dwar is-sigurtà fuq il-baħar. Il-btala tal-5 Franċiżi bdiet is-Sibt 4 ta' Mejju fit-Tunezija. L-għada l-ħadd il-Franċiżi flimkien mal iskipper tal-jott Juan Carlos Montes telgħu Għawdex u ankraw il-barra mid-Dwejra. Dakinhar stess tard wara nofsinhar il-5 Franċiżi b'dajsa żgħira ta' 4 metri li kienet marbuta mal-istess jott marru fil-bajja ta' Xlendi sabiex jiklu f'wieħed mir-ristoranti. Il-5 Franċiżi telqu mir-ristorant tal-ħabta ta' nofs il-lejl, iżda minkejja l-baħar imqalleb u ma' xorta telgħu fuq id-dajsa biħsieb illi jirritornaw lejn l-El Pirata, iżda huma qatt ma waslu lura Dwejra. Juan Carlos Montes irrapporta lil pulizija lejbien tagħhom it-tnejn fl-4:30 ta' wara nofsinhar. L-ewwel żviluppi f'din it-traċedja sseħħew it-tlieta għal ħabta tal-5:15 ta' wara nofsinhar. Madwar 40 siegħa wara lejbien tagħhom, il-forzi armati sabu il-katavri ta' Mary Gal Kabul Grimaud u ta' Sandrine Godet. Dawn instabu il-barra mill-bajja ta' Fomirrieħ fil-limiti ta' l-Imġar f'Malta. 12 siegħa wara bejn Kemuna u ċ-Ċirkewwa instab il-katavru ta' Elias Ċumuni. Iżda sallum 4 xhur wara din it-traċedja għadhom ma nstabux il-katavri ta' Philippe Grimaud u ta' ċkejkien Eli Ċumuni.